mad-daqqa iż-żagħżugħ miet fuq il-post. Kemm sirna nisimgħu spiss fuq l-internet fl-aħbarijiet. Mhux issa biss imma dejjem tkun xfjur fuq it-tarmak. Dan kien il-messaġġ ewlieni tad-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa li nieda kampanja biex anki f'dawn iż-żminijiet ta' festi wieħed jieħu ħsieb u jekk se jixrob ma jsuqx. Sabiex jitwassal dan il-messaġġ tant importanti hemm diversi korpi u entitajiet maqgħudin flimkien. Qed naħdmu mal-entitajiet differenti kemm ukoll mal-Road Safety Council, mal-Emerġenza, ma' National Blood Transfusion, ma' Touring Club, ma' Civil Protection, ma' l-Pulizija, ma' kulħadd biex kulħadd iwassal dan messaġġ. Mal-entitajiet inaqdu wkoll l-aġenti tal-karozzi u l-moturi illi saħqu kif kulħadd għandu jġorri r-responsabilità tiegħu u bil-ħsieb ta' kulħadd nistgħu nevitaw traġedji fit-toroq. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li fiha tnediet din il-kampanja sar ċenn dwar loti tad-demm. Dan f'kuntest li d-domanda d-demm tkun qawwija meta jkun hemm bosta inċidenti. Fil-konferenza ntqal li riċentament kien hemm 3 fatalitajiet li fihom kienu involuti ċiklist, passiġġier u persuna li kienet mixja fit-triq. Għaldaqstant waqt it-tnedija ġiet imnedija wkoll il-kanzunetta Fjur fuq it-tarmak li bil-messaġġ tagħha torqtok fil-laħam il-ħaj biex nevitaw li jkollna iżjed vittmi fit-toroq tagħna. Il-kantant Sebastian Kallija li qed iwassal dan il-messaġġ bil-vuċi tiegħu spjega kif nibtet l-idea għal din il-kanzunetta. Xenna, il-television u rajna l-ewwel aħbar kienet li persuna titlef ħajjitha. U minn hemmhekk xtaqna li nagħmlu xi ħaġa li tirrelata ma' dan l-inċident u ħriġna wkoll li mhux il-vittma biss huma l-importanza li nagħtu imma hemm il-familja wkoll li tħalli warajk. Feluq it-tnedija nżammu 30 sekonda silenzju b'tifkira għall-vittmi u l-familji tagħhom filwaqt illi tqasmet warda roża. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.